L-Assoċjazzjoni Maltija d-Dislexja matul il-ġurnata tal-ħamis tellet il-konferenza bianwali tagħha bit-tema id-Dislexja u d-dinja tax-xogħol f'lukanda ewlenija fil-Furjana. Il-konferenza, imtella bil-kollaborazzjoni tal-Assoċjazzjoni Maltija għal minħaddem, bdiet b'seminar filgħodu għall-edukaturi u professjonisti oħra f'dan il-qasam, minn counselors sa psikologi u psikjatri kif ukoll żgħażagħ bid-dislexja. Qabel il-workshops saru xi diskorsi mill-kelliema ewlenin fosthom il-professur Arnold Wilkins u s-Sinjura Kelly Kinsella. Fost it-temi diskussi fis-seminar li jittrattaw in-nies b'dislexja kien hemm l-edukazzjoni avvanzata, gwida għal karrieri u t-taħriġ għad-dinja tax-xogħol u kwistjonijiet ta' riżorsi umani. Intant, il-konferenza ssiktat wara f'sinar forum għan-nies b'dislexja u minħaddem u għalqet blaqgħa miftuħa fil-għaxija għal ġenituri, adulti b'dislexja u l-pubbliku in ġenerali.